Ir-Rabat ħaddingli l-Gżira, partijiet tal-Kottonera, il-Ħamrun, in-Nadur, ix-Xara u Marsalforn, kollha żoni li fl-aħħar sigħat esperjenzaw qtuħ fil-provvista tal-elettriku. Bid-dawl għal 5 lejl konsekuttiv jerġa' jinqata' għal eluf ta' familji. Din is-sitwazzjoni tant saret insapportabbli li ħafna nies qed jispiċċaw iduru għal kull alternattiva, inkluż li jorqdu barra fuq il-bejt jew fl-arja kundizzjonata tal-karozza. Oħrajn spiċċaw ramew dak kollu li kellhom maħżun fil-friġġ jew fil-freezer tagħhom. Dan apparti li din il-kriżi fil-provvista tad-dawl qed tolqod direttament ix-xogħol ta' numru kbir ta' negozji, operaturi ta' ħwenet żgħar u anke ristoranti li spiċċaw kellhom jagħlqu l-bibien tagħhom għal numru ta' ġranet. Quddiem dan il-kollass fis-sistema tal-enerġija, il-Prim Ministru qal biss li jinsab muġuħ b'din is-sitwazzjoni. Jiena imdejja sinċerament muġuħ bil-fatt li l-poplu tagħna kellu jsofri dan l-inkonvenjent f'perjodu li t-temperatura hija għolja ħafna. U minkejja li jħossu mdejja b'dak li qed jiġri xorta ma laqax it-talba tal-Oppożizzjoni sabiex jiftaħ b'urġenza il-Parlament ħalli tiġi indirizzata din il-kriżi tad-dawl. Fil-fatt fl-aħħar sigħat il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech fakkar kif għall-Prim Ministru Robert Abela dan kollu li qed iseħħ mhuwiex kriżi nazzjonali. Fejn jerġa' spjega li Abela stess irrifjuta li jiltaqa' l-Parlament b'mod immedjat sabiex tkun diskussa din il-kriżi li ħolqu l-Prim Ministru u l-Ministru responsabbli minn dan is-settur Mirjam Dalli. Bernard Grech qal li huwa evidenti li Abela ma jinteressax minn dak li għaddejn minnu n-nies. Għal kontrarju ta' dan il-Partit Nazzjonalista se jibqa' mal-poplu u se jibqa' jsostni li jkun hemm investiment xieraq fid-distribuzzjoni tal-elettriku filwaqt li l-poplu Malti jkun ikkumpensat għal dan id-dannu li qed isofri.